ħafna nies, mhux ħafna kważi kollha laqas biss ikunu jafu x'ikkonsisti l-MPICU jew għal xiex tarbija tista' tispiċċa l-MPICU. L-iskor isir fuq il-kulur, jekk hux mitluq għat-tarbija bħala nifs, rajt, ġifieri dak tista' ssjaħħa il-pedjatra. It-tobba tagħna jkunu onward 24 hours, ġifieri dejjem għandna t-tobba on call. Għalmuhom ukoll il-basic life support. Ġifieri trabi li jitwildu speċjalment primaturi, nurruhom basic life support aħna wkoll. Nilqakom għal episodju ieħor ta' Kelmiet ma' Bambinelli. Illum għandi mistiedna li kienet magħna wkoll fl-istaġun li għadda, il-Kajli. Grazzi tal-erġajt il-qajt l-istedina tiegħi, Kajli. Grazzi lilek, Abigail. Kajli hija midwife. Inti midwife u taħdem fil-ward tal-MPICU. Llum fil-fatt ħan iddiskutu ftit l-MPICU in ġenerali u l-proċess x'jiġri meta tarbija titwelet u jkollha bżonn tidħol l-MPICU. Sfortunatament ikun hawn trabi li jkollhom bżonn jidħlu l-MPICU u naħseb hija xi ħaġa li fil-verità tant meta nassoċjaw it-twelid ta' tarbija ġdida ma' xi ħaġa pożittiva u jalla jkun hekk fil-verità. Li forsi jew nibżgħu jew ma nkunux irridu nitkellmu fuq in-negattiv jew what can go wrong fil-verità. Għax ngħidu aħjar ma nitkellmux fuq sambat jekk jiġri naraw. Imma naħseb li jiġri mbagħad meta l-om ma tkunx taf x'se jiġri, ix-xokk jew it-trauma tkun ikbar. Allura nħossi hemm bżonn forsi nqajmu ftit kuxjenza fuq x'jiġri meta t-tarbija jkollha bżonn l-MPICU għalkemm forsi mhux kull tarbija jkollha bżonn, xorta jkun hemm naħseb percentaġġ li ħanejdu hekk. Huwa mhuwiex żgħir li jkollhom bżonn jgħaddu minn din il-fażi. So huwa tajjeb li nqajmu ftit kuxjenza ta' x'jiġri u ma jiġrix ħalli jekk alla ħares qatt ikollha bżonn tgħaddi minn din l-esperjenza li nqas tkun ftit informata ta' x'ser jiġri u ma jiġrix. Nilqak magħna? Grazzi Abigail. Eżatt, kif qed inti ġifieri ħafna nies, mhux ħafna kważi kollha laqas biss ikunu jafu x'ikkonsisti l-MPICU jew għal xiex tarbija tista' tispiċċa l-MPICU. Nafu li trabi jitwildu primaturi ħajġu l-MPICU, ġifieri meta nsemmu preterm aħna jiġu għandna minn 23 weeks u l-MPICU jikkejterja sa 3 snin. Ġifieri anke dik ħafna nies ma jafuhiex. Sa 3 snin jiġu għandna ma jmorrux l-ITU tal-kbar, wara 3 snin imorru l-ITU tal-kbar. Għaliex MPICU fil-verità huwa ITU? Neonatal Pediatric Intensive Care Unit. Allura aħna nikkejterjaw anke l-pediatrics. All right. Fl-MPICU il-unit bħala unit huwa mqassam fi 3 biċċiet. Il-parti intensiva, il-parti fejn ħajkun hemm tfal ventilati, tfal li għandhom bżonn aktar kura intensiva. Għandna l-unit li nsejħulu aħna ngħiduhlu bħala unit fejn jidħlu tfal li forsi għandhom bżonn daqsxejn ta' drip, issa nispjega xi jiġu ta' forsi bid-drip jew bħala monitoring jew antibiotics. U mbagħad għandna n-nursery li minn hemmhekk u mbagħad jekk Alla jrid it-tfal jerġgħu jiġu lura mal-ġenituri. U fin-nursery jkun fadlilhom l-aħħar ftit forsi kemm jizdidu ftit fil-pace, ġifieri feed and grow, dik li ngħidulhom feed and grow aħna, għax jintbagħtu d-dar il-fuq minn 2 kilos, jekk inkun qed naġġel qed nidħol f'ħafna xi nibdew ġejjin waqafna wejlita. Tfal minn fuq 2 kilos jintbagħtu d-dar jekk kollox ikun sew. Ġifieri less than 2 kilos jibqgħu għandna, over 2 kilos. Il-biċċa l-MPICU għax ġieli jkun hemm ġenituri li jisimgħu daw l-affarijiet daw il-kriterji ma tantx inħobb nidħol fihom għax jisimgħu lilhom u jgħidu li pereżempju mal-baby tiegħi li ħadd 2 kilos kif għadni ma ħadtux miegħi id-dar. Ikun hemm ħafna iktar underlying causes. Ġifieri jien li dejjem ngħidulhom il-ġenituri li aħna ma nħallu l-ebda tarbija l-MPICU għal xejn, aħna nieħdu gost li t-tarbija ħadd tiġi id-dar mal-ġenituri għax ħajkunu lura fih dan il-ġenituri u ovvjament giving the human resources u l-spazju li għandna fl-MPICU tajjeb li xi kultant ikonna tfal li jiġu discharged.
Però ikun hemm kriterji oħra li dik imbagħad jiġu diskussi anke mat-tobba, ġifieri mhux aħna biss. Aħna ma naqbżu qatt lit-tobba, ovvjament ikun hemm diskussjonijiet bejn il-ġenituri u bejn it-tobba tul l-istay tagħhom l-MPICU. Dejjem inżommuhom updated il-ġenituri, ġifieri jċemplu ntuhom in-numbers. X'informazzjonijiet ma ntuhomx over the phone minħabba raġunijiet ta' privacy anke ħabba tfal għax dan jista' jkun ċemplet in-nanni u ċemplet it-tija u tgħidli jiena l-mami ta' Kajli. Eżatt. Sewwa, allura dik iridu jifhmuha wkoll għax ġieli naf li jkunu rrabjati il-ġenituri għax forsi jkunu jridu jkunu jafu ċertu informazzjoni fuq it-telefon dak il-ħin. Minħabba l-fatt li l-ġenituri jiġu minn wara s-sija u nofs. Aħna Alright, l-MPICU. ġivi l-MPICU il-ġenituri ma jkollhomx aċċess inħin kollu għat-tarbija. Peress li fil-ħodu jkun hemm il-word round. Il-ġenituri jistgħu jidħlu mis-sija u nofs sa 6 u nofs ta' filgħaxija. Ġifri għandhom naqa' mhux ħażin bħala ħin. Sfortunatament din kienet differenti waqt il-COVID, ġifri mill-ħaq żmien il-COVID fl-MPICU kull ma kien ikollu sa biss, tgħidli ħaterġa' semmi imma biex ġenituri li għaddew minn dik it-trauma tal-COVID fl-MPICU fl-isptar kollu wkoll għax nisaħelsu waħedhom u hekk jiddispjaċini ħafna x'laqas nimmaġina li jkollok tarbija f'kura intensiva u kull ma tista' taraħħa satejn. Imma bħalissa rġajna mis-sija u nofs sa 6 u nofs u mbagħad jerġgħu jistgħu jidħlu qisu mit-8 naqsin kwart u jistgħu jagħmlu l-lejl sħiħ sa filgħodu. Jistgħu jagħmlu l-lejl sieħ, alright, jiġifieri il-ħinijiet għalkemm huma differenti minn meta jkollok it-tarbija miegħek. Mhumiex daqshekk restrittivi li ħajaffettwa l-bonding, pereżempju. U l-bonding iridu jagħmluh il-ġenituri, ġifieri aħna noffru dawn il-ħinijiet, nifhem li hawn min forsi għandu tfal oħra, min forsi jgħidlek nippreferi ħankompli naħdem issa u l-maternity nieħdu iktar tard, pereżempju, għal-leave tiegħi nieħdu iktar tard. Allura jibqgħu jaħdmu sakemm ikollhom it-tfal l-MPICU, però il-bonding trid issir għaliex speċjalment meta jkollok tfal li huma prematuri pereżempju jew għandhom problemi intestinali, sewwa intestine il-gatt u qed forsi jirremettu jew hekk. Tajjeb li jkun hemm din il-bond anke ninkoraġġixxu skin to skin. Xorta jista' jsir, ovvjament jiddependi ċirkustanzi tat-tarbija sewwa. Istanzi qed naħdmu fuqha biex anke tfal ivventilati. Alright, ħabba daw kont qed nirreferi fil-verità. Kangaroo care ngħidula u anke li kemm jista' jkun ninkoraġġixxu lilhom anke tespressja u mbagħad x'in ikun jista' l-baby. Aħna ngħinuha, però mbagħad hemm il-breastfeeding clinic għax aħna l-MPICU huwa mqassam bejn nurses u midwives. Ġifieri n-nurses huma mħarġin f'dawn l-affarijiet, però xi kultant mbagħad jirreferu għalina l-midwives biex ngħinu iktar forsi waqt breastfeeding u dawn l-affarijiet. Però given again kif kon qegħdin ngħidu l-human resources xi kultant kunna iktar diffiċli. Allura ngħidulhom jew jmorru pereżempju il-breastfeeding clinic, jew kellha sakemm idumu s-sala jgħinuhom il-midwives tas-sala stess u li jespressjaw iġibu nagħtuhom lit-trabi. Mbagħad waqt il-visiting hours jistgħu jagħtu breastfeeding dirett, ovvjament dejjem jiddependi fuq ċirkostanzi tat-tarbija. Jekk it-tarbija tkun stabbli u ma jkollix pereżempju jiena fil-phototherapy pereżempju, rajt li nagħmluh id-dawl il-UV nagħmluh meta ikollhom il-bilirubinoli. Sewwa f'dawk iċ-ċirkostanzi mhux ħanevitaw 100% ngħidulhom ma kemm jista' jkun it-terapija tibqa' għaddejja allura ma ntawlux l-istej tat-tarbija hemmhekk. Issa min jiġi għandna għax naħseb wasalt ġejt naqa'. Nibdew minn meta it-tarbija titwielet. It-tarbija titwielet, x'jiġri mal-tarbija titwielet? Naf li jsiru xi assessments għax nibda narhom meta kelli l-esperjenza jiena bit-tfal u għalunna wkoll il-midwives waqt il-parent craft li jsir xi tip ta' score. Tispjega naftit fuq u jekk dak. L-score jgħidulu l-Apgar score. Okay. Issa dak it-tuħ it-tobba, mhux il-midwives, ovvjament il-midwives li jkunu fuq fil-labor ward, dawk it-tuħ it-tobba. Issa lil min jagħtuh l-iskor mela l-ċesarji kollha u min ħajeħles vaginal birth, alright, dawk skont kif titwilet it-tarbija. Ġifieri dik imbagħad jekk il-midwife tara li t-tarbija forsi għadha mitluqa, nagħtu każ jekk l-om ħadet xi petidin, pereżempju, alright, l-injection tal-koxxa minħabba l-uġieħ.
dak jekk it-tarbija tinħeles within 2 hours li tkun ħaditalhom jaf ikollha xi repercussions fuq, right? Jaf taffettwa mhux qed ngħidlek biex imbeżza. Qed hemmhekk biex tintuża hija pain relief tajba ħafna, ġast jekk il-ħlas bekk għax ġieli tisma' imma ma tatnix tlab tal-luġieħ u ma tatilix. Mhux ma tajnilek biex inkunu kattivi, ma nħobbu naraw il-ħadd fl-ġieħ, anzi qegħdin hemm u jintużaw ħafna u rajt anke l-epidjuri l hekk, però il-petidin l-iktar li tista' taffettwa t-tarbija bin-nifs. U jaf titwilet mitluqa, mhux dejjem, però jekk titwilet ta' malajr u mbagħad wara li tkun ingħatat il-pedidin bekk ngħidulhom sa qisu 7 centimeters, minn 7 centimeters il fuq id-dilatation tal-hom nippruvaw nevitaw. All right, għax imbagħad ikun fadal il-ħlas ikun qed jipprogressa. Mhux għal kulħadd l-istess għax jaf min jeħel lejn l-aħħar jaf. Hija ma on the whole. On the whole jekk jaġġel u bil-petidin ġeneralment jaġġel iktar għax l-hom tirrilassa, jekk it-tarbija tkun għadha fiha il-petidin għax din tgħaddi fit-tarbija, jaf ovvjament titwilet aktar mitlu hawn aktar għajjiena t-tarbija wkoll. Hemm mediċina li intuha biex ngħinu lit-tarbija. Hemm jista' jkun nevitaw li jiġru dawn l-affarijiet. So meta ħajkollok vaginal birth, hemmhekk skont il-midwife kif tara lit-tarbija. Alright, ġifieri trabi ma jiġux assessjati bl-Apgar score eżin aħna nagħmluh aħna bħala midwives imma mhux se jarawhom il-pedjatri. Alright, ġifieri l-Apgar score isir mill-midwives ma li titwilet it-tarbija. Imma mhux se taraħ għall-pediatrician sewwa. Ħlief daw ċirkustanzi li tissemmi ċesarji. Pereżempju, jew jekk taraħha mitluqa, jekk forsi tibda teqret it-tarbija taraħħa lin-nifs, jew nkella jkun hemm xi physical features li qed tara inti li huma assoċjati ma' xi tip ta' syndromes. U bekk imbagħad ikollna ngħidu lill-pedjatra. Alright. Imma mbagħad iċ-ċesarji kollha, ċesarji pjanat u ċesarji emerġenza dak kollha jiġu il-pedjatra u ħajassessjawhom u ħajtuhom l-iskor. Issa skont l-iskor mbagħad issa l-iskor isir fuq il-kulur, jekk hux mitluqa t-tarbija bħala nifs, alright, ġifieri dak tissessjaħħa il-pedjatra, u mbagħad skont l-iskor il-pedjatra jew skont kif qed tara lit-tarbija ovvjament iktar ma jkun baxx dan l-iskor iktar ifisser li t-tarbija hija kritika, allura jaf ikollha bżonn tiġi l-NPICU. Aħna bħala tim mbagħad immorru il-midwives mat-tobba mmorru fuq il-labor ward u neħdu lit-tarbija magħna. Alright, ġifieri d-deċiżjoni tittieħed finali jisu li t-tarbija għandha bżonn tmur l-NPICU mill-pedjatra. Eżatt, dik dejjem mit-tobba. Mbagħad jiġu ovvjament jista' jiġi l-missier jekk l-om tkun ħelset b'mod li tista' timxi, tkun tista' tiġi anke magħna kemm jaraw indaħlu lit-tarbija u mbagħad ikun l-om iridu joħorġu ftit sakemm aħna nissetiljawha. Alright, ġifieri ma jistgħu bħalissa dik ukoll qed naħdmu fuqha tali jsiru ċertu proċeduri anke quddiem il-ġenituri, però bħalissa kif qiegħda s-sistema bħalissa il-ġenituri jkollhom joħorġu ftit sakemm aħna nissetiljaw lit-tarbija. U ġeneralment li jsiru mbagħad kważi f'kull admission li jkollna ħanħodan ġenerali. U mela. Kważi f'kull admission ġifieri nieħdulhom id-dmija biex ovvjament dejjem ikollok baseline ta' dmija bħal ma nieħdu tagħna ġifieri CBC, dawn l-affarijiet id-demm u hekk. Neħdulhom X-ray biex anke naraw speċjalment dawk li jkunu ġew bin-nifs, problemi ta' nifs, eżatt. U anke biex dejjem ikollna baseline ta' kif kien jidher at birth, alright? Ġeneralment nagħmluhom l-IVI, ġifieri ħajkollhom bħalma jkollhom l-adulti labra f'idejhom, il-labra ovvjament tinħareġ jkun hemm il-plastik għax dik hija anke biża' tal-ġenituri li għax qed iweġġgħu ftit imma ovvjament ikun hemm il-bżonn ħajkollhom l-IVI u mbagħad skont il-bżonn tat-tarbija jekk mhix tixrob jaf tarawha bit-tub u bin-nasogastric tube nieżel ġol istonku, ġifieri dak ikollna bżonn. U mbagħad naraw skont it-tarbija biex daħlet. L-iktar li jidħlu għandna problemi ta' nifs, ġifieri meta ngħidu whining, ikun qed jeqirdu ftit it-tfal, nippruvaw nagħmluhom skin to skin, nippruvaw insaħħnuhom, però mbagħad jekk jaraw meta jibqgħu jeqirdu ħanġibuhom għandna, right? U mbagħad ikollhom bżonn l-ossiġnu li jaraw ma' xuftej tat-tarbija dawk ikun l-ossiġnu li qed jingħata lit-tarbija. Alright.
Forsi jitbaxxa t-sokkor, jisu dawk l-iktar bħalissa jagħmlu anke iktar testijiet l-obstetrics, ġifieri l-obstetrics anke tittestjaw qed jieħdu aktar dmija wkoll onward. Alright. U anke qed jagħmlu xi testijiet anke biex jaraw il-qalb u hekk. Ġifieri dik qed issir kważi lil kull tarbija. Allura jaf ikun hemm iktar admissions għax ikun hemm xi dubi fuq it-tarbija. Okay. Ġifieri pereżempju dawk it-testijiet li jagħmluhom meta jiġu d-dar, dak qed isiru l-isptar issa jew le? Dawk xorta dom isiru mid-DLM aħna it-tfal li jiġu l-MPICU mbagħad nagħmluhom aħna day 5. Ġifieri ġurnata xorta jsir dak it-test, il-gutri test, xorta jsir l-isptar u l-MPICU stess nagħmlu aħna. Ġifieri bażikament dawk huma, u mbagħad kif edna għandek dawk li ħajkunu twildu ħafna qabel. U għandna tfal il-kbar li jidħlu għandek ikollhom accidents, jekk forsi jkun hemm xi fits, nisimgħu bħalissa sfortunatament fis-sajf drownings, dawk kollha jiġu għandna. Sewwa ġifieri sa 3 snin aħna dejjem l-MPICU. U kif dejt titkellem naw ġi jista' jagħti l-każ ukoll li tarbija titwielet, jibdew il-proċessi li ovvjament tibqa' mal-omm. Mbagħad ovvjament jindunaw li kollha bżonn xi ftit assistenza allura titieħed l-MPICU wara. Eżatt, jista' jkun ukoll hekk. Alright. Issa, f'każ ta' tarbija li ttieħdet mill-ewwel l-MPICU, il-ġenituri marru magħha sa ma settiljajtu mbagħad ovvjament tibatuhom lura. Meta tibatuhom, jibqgħu id-delivery suite, imorru ġo ward, għandhom xi ward għalihom jew imorru xorta fl-istess ward fejn ħajkun hemm ġenituri bit-tarbija ġdida magħhom. Sfortunatament dina hija xi ħaġa wkoll li tweġġa' ħafna ġenituri u tweġġa' anke lilna. Din bħalma kont tkellimt miegħek fuq miscarriages, sfortunatament ma jeżistux swali għal nies li jkunu għaddejjin minn dawn it-tip ta' sitwazzjonijiet u jkollhom imorru lura ġo-sala l-Ops 1 jew l-Ops 3 fejn ħajkunu jaf ikunu ma' ġenituri jippruvaw jevitaw jew jagħmlu il-ġenituri li għandhom it-tfal MPICU flimkien forsi fl-istess kamra, però kif qed ngħidu ġieli tkun impossibbli għax. Jiddependi l-availabilities tas-sodot ukoll. Eżatt. U l-om jekk ikun hemm spazju ġieli tinżamm ftit iktar, imma ġeneralment tintbagħat id-dar u t-tarbija tkun għadha magħna l-MPICU. Alright, kont ħansaqsik jiġifieri jekk it-tarbija pereżempju ħadet tasbu li għandha bżonn 5 days, l-om xorta tiġi discharge wara 36 to 48 hours normali. Alright. Tintbagħat xorta mbagħad jiġu mid-dar dawk il-ħinijiet kif qed ngħidu mis-sija u nofs eżatt sa 6 u nofs u wara 8. Alright. U hemm xi għajnuna li tiġi offruta bħal psikoloġika aktar fil-verità ovvjament, speċjalment ġenituri jkun għaddew minna l-ewwel tarbija li jkunu jistennew taf kif dak il-mument li ħajżommu t-tarbija u forsi ma ġratx jaf tkun ftit traumatika l-esperjenza. Hija traumatika, speċjalment meta jiġu ġieli u jsibu kif qed ngħidu daw l-affarijiet kollha weħlin ma' dit-tarbija li għalihom kienu ilhom ovvjament kulħadd taf kemm tkun ilek tistenna u diġà tiffantazizzaw toħlom fuq it-tarbija, parti minn hekk kulħadd jibgħatlek, kulħadd isaqsik, ħlies, x'kellkom, x'ma kellkomx, u inti tkun għaddejja minn dan kollu. Ġifieri it's hard mis-sitwazzjoni faċli għal ħadd, ġifieri laqas għalina. Bħala għajnuna noffru, però then again ħafna ġenituri qishom jirrifjutaw għax forsi jaraw għal-bidu jisek tkun għadek, ma nafx jisek tkun naħseb festativ f'euforja, jisek ma tkunx taf x'inhu jiġri, ikollhom ħafna domandi, allura jisom mhux dejjem jutilizzaw is-servizz tas-psychologist, però noffru xorta. Jiġifieri s-servizzi għatem, ma tiġix il-psychologist u s-psychologist hemmhekk u toffri l-għaluna tagħha ġast il-ġenituri jdu jsaqsu għalija. Referri l-mbagħad jiġu bl-appuntament. So teżisti, sfortunatament kif qed ngħidu bħal kollox hemm il-waiting list, ġifieri ħafna ġenituri jgħidulek biex nistenna xi 6 xhur oħra jiena jilħaq joħroġ il-baby jkun miegħi jekk Alla jrid fimt. Ovvjament hemm każijiet li jdumu iktar, però ħafna każijiet on the whole ikunu li jistennew l-antibiotics pereżempju sa 14 days jew 7 days skont xi tkun il-każ tat-tarbija. So
Straight. U meta pereżempju twilet preterm, pereżempju kont semmejt li xi ġimgħa li jekk jitwilet sa dik il-ġimgħa Minn 23 weeks il fuq aħna jiġu għandna. jiġu l-MPICU. Issa dak jibqa' sakemm suppost meta twilet l-MPICU jew sa meta jilħaq it-2 kilos diment li ma jkunx hemm komplikazzjonijiet. Mela jridu jilħu 34 weeks. All right. All right, jibdew jixorbu, jekk kollox ikun sew. 35 weeks biex ma jibqax jitqies bħala preterm, all right? All right. Għax jiġi early preterm, all right, ta' 35 weeks, jisu minn 35 un bat sa' 37 weeks ikun late preterm. Un bat rridu jħu l-weight. U ovvjament jekk ma jkunx hemm komplikazzjonijiet oħra, once li mbagħad jieħu l-weight u jieħu 35 weeks. All right. Ġifieri jekk ukoll ma nimmaġinax li tiġri ħafna xejn minn 35 weeks fil-verità meta jkun ġożaq l-om rari jkun iktar minn 2 kilos naħseb. Jekk ngħidu ta' 34 weeks laħaq it-2 kilos shorters jistenna ġimgħa ta' 35 biex joħroġ. Għax naħseb fil-verità anke ħabba l-pulmun kollox u jkunu iktar prone għall-infections u hekk. Preterms u allura inħalluhom sakemm jilħqu dik l-età. L-irwol tiegħek bħala midwife ġol MPICU x'ikun, ovvjament. Mela. Aħna l-midwife nassoċjawha mat-twelid, mal-ħlas, forsi naqra ta' qabel li tiġi tara kid-dar. Jiena kemm binajja ġo moħħi kont naħseb li nurses ikun hemm l-MPICU. X'inhu l-irwol tiegħek? Jaħsbu hekk. You one, I take pride li qiegħda l-MPICU, I mean l-MPICU mhux biss kemm kif qed ngħidu, mhux ġast kemm nisqu it-trabi, għax ħafna jaħsbu li għandna l-babies hemm bħal nursery, u għadin nisqu trabi u nistennhom sakemm imorru d-dar nixtiequ. Imma jkun hemm ħafna iktar komplikazzjonijiet u ħafna iktar problemi. Tilaba ta' ħafna irwoli l-MPICU, right? Ġifieri bħal kullum kien ta' is a very sensitive topic meta tkun taħdem l-isptar huwa suġġett ġifieri irrid ikollok dik iċ-ċertu nemmen li titkun dedikazzjoni tissimpatizza mal-pazjent u fimti ġifieri mhux ġast kemm tgħid huwa l-irwol mhux hekk eżatt. So nilabu f'ħafna, però l-ewwel ħaġa aħna ħankunu hemmhekk biex nassistu ovvjament lit-tarbija u lill-om, però xi kultant nifoka ħafna iktar fuq it-tarbija, aħna ovvjament għax dak huwa qisu ix-xogħol primarju tagħna. Però mbagħad jiġu l-ġenituri ġifieri mbagħad iridu kif qed ngħidu ngħinuhom breastfeeding, xi kultant daw jibdew isiru ħbieb tiegħek ħafna drabi mhux xi kultant, speċjalment il-long terms, jiġifieri tispiċċa tpoġġi ħdejhom, titkellem magħhom, isiru jafu lilek, issir taf lilhom, tikkrea dik iċ-ċertu bond. Ikollna żmien fejn anke lina jkun diffiċli, ġifieri meta aħna naraw trabi li qed jiddeterjoraw flok sejrin għall-aħjar, anke lina tkun diffiċli ħafna, ġifieri nikbu magħhom, nitqu magħhom. Intom tinformaw il-ġenituri b'xi updates jew dika dejjem it-tobba. Ġifieri dika kwalunkwe test li ħajsir, kwalunkwe proċedura, dika dejjem it-tobba ħajiddeċiedu, right? Aħna mbagħad we follow xejdulna t-tobba, right? Ġifieri anke kif qed ngħidu bekk ma nagħtux informazzjoni fuq it-telefon, nippreferu li jiġu jintaqgħu mat-tabib jew mat-tabiba. Għandna ġixtik mar fl-MPICU stess rooming ngħidulhom fejn dawk il-ġenituri li ma jħossuhomx komdi jieħdu t-tarbija magħhom mill-ewwel id-dar jistgħu jagħmlu lejl jew kemm ikun hemm bżonn l-MPICU. It-tobba tagħna jkunu onward 24 hours. Ġifieri dejjem għandna t-tobba on call aħna hemmhekk. Ġifieri jekk pereżempju hemm update fuq it-tarbija fis-sitta ta' filgħaxija m'hemmx ħin speċifiku li pereżempju l-updates jingħataw fl-10 ta' filgħodu, jekk ikun hemm bżonn jingħata update ħajjingħata update. Ħajjingħata. Ovvjament mhux ħajkun update sempliċi, ġifieri mhux ħanejdu ħadna d-dem u ħareġ kollox sew u ħanqogħdu nċemplu ngħidulhom isma' x'dak ħareġ hekk, right? Però jien ngħidulhom no news is good news fl-MPICU, meta ħanċemplu sfortunatament għax vera speċjalment jekk ikunu ħinijiet out of the norm, ġifieri matul il-lejl jew hekk, sinjal li jkun inqala xi ħaġa bekk, xi ħaġa appell ieħor kemm jista' jkun jekk ikollhom it-tfal l-MPICU iħallu t-telefons dejjem ħdejhom għax ġieli ndumu nċemplu anke ħafna. U l-ewwel ħaġa li ngħid f'każ li ma tkun xi ħaġa urġenti,
jiena Kajli mill-MPIC ma nqala xejn. Ġifieri dik nagħmilha ċara li ma kull telefonata. U żgur għax moħħok imur. Għax jiena kif taf inti meta jkollok it-tfal anke jċemplu li mill-iskola l-ewwel ħaġa li tgħid ma ġara. Ġara, eżatt. Wara jċemplok mill-MPIC. Eżatt. Dak huwa l-irwol tagħna, ġifieri mbagħad aħna nkunu aħna, ġifieri t-tobba jiġu hemmhekk jagħmlu l-word round filgħodu u jordnawlna l-affarijiet li hemm bżonn isiru bħal jinbidlu l-IVIs, jittieħdu xi dmija, whatever, mbagħad li bqija nagħmlu kollox aħna, ġifieri jekk huma treatment, dmija, NG tubes, dawk nagħmlu kollox aħna. Però mbagħad l-MPICU jaħdem ukoll 8 feet ma' teams oħra. Ġifieri għandek teams ta' neuro, teams ta' surgical, teams mill-oncology, teams fimt daw kollha. Illa li xuf il-verità kif qed inti caterja għal kwalunkwe tip ta' problema, ġifieri bil-fors naħseb taħdem ma' kull section tal-isptar. Aħna l-unika unit f'Malta u Għawdex. Ġifieri whatever it-tarbija li titwieled sija minn prematura sa 3 snin, whatever li tidħol biha, ġifieri jekk daħlet biha b'kidney problems, jew heart problems, jew whatever li daħlet biha xi tip ta' syndromes jew hekk, dawn dejjem imbagħad it-tobba tagħna huma neonatologists ħafna minnhom ġifieri jiffukaw fuq it-tarbija as a whole, u mbagħad jekk hemm problemi ta' qalb ħanajtu l-cardiac team, jekk hemm problemi renal ħanajtu t-tim tiegħu, jekk hemm problema ta' operazzjonijiet iridu ngħidu surgical team. Oncology ġili jkollna sfortunatament tfal b'xi tip ta' kanċer, allura rridu ngħidu l-oncology team. So mbagħad aħna will-IAs ma' daw it-teams kollha li jiġu jiggwidawna huma. Jiġifieri tarbija jekk titwieled Għawdex jew titwieled fi star privat, jekk ikun hemm bżonn xi tip ta' għajnuna medika ta' MPICU, se jkollha tiġi Mater Dei. Kollha għandna, ġifieri aħna dak l-unika unit li hemm, aħna m'għandniex bed state, ġifieri mhux bħal swali oħra, jikkejterjaw pereżempju għal 20 pazjent, aħna ma nistgħux nirrifjutaw il-pazjenti, aħna kull tarbija jew kull toddler pediatrik li għandu bżonn kura intensiva ħajġi għandna. Ġifieri bekk xi kultant anke nitolbu lill-ġenituri nagħtu każ jifhmuna għax ġieli pereżempju ndaħlu admission ikun fil-ħin ta' fejn suppost ġew il-ġenituri, ngħidu fis-satejn sewwa suppost hemm il-ġenituri, ġieli sorry, konna noħorġuhom ftit mis-sala sakemm aħna ovvjament nissettiljaw it-tarbija l-oħra. Għax dak huwa l-unika unit tagħna, ġifieri ġieli nkunu ippakjati, anke mbagħad jiġu relatives fil-weekend, pereżempju ssibtu l-ħadd għandhom nofsija fejn jistgħu jitlu relatives. Relatives bħal nanniet għattajt jew tijiet. Over 16 jistgħu jdaħlu li jridu, tfal ma jistgħux jidħlu. Aħwa ma jistgħux jidħlu ġifieri. Żgħar le, over 16. U tagħmel sens fil-verità. U hija raġuni minħabba li jxerdu ħafna mart, ibabs u ħajkun hemm equipment li huwa sensittiv. Nafu tfal kif huma sewwa ġifieri. Huwa post fejn idea li tintlibes il-mask mir-relatives? Jiena ngħidulhom sakemm ma jkunux morda, imma once li tkun marit l-aħjar ma tiġix. Żgur. Ġifieri għax huwa post delikat ħafna t-tarbija tiegħek qed hemmhekk. Naf li diffiċli, imma t-tarbija tiegħek qed hemmhekk għax għandha problema sewwa. Anke ħdejn tfal li huma b'saħħithom, then again żgur m'għandniex immorru ma nifilħux, eżatt. Dejjem jinqalalhom it-tfal, imma tfal li huma b'saħħithom ukoll noqogħdu noqogħdu attenti, speċjalment ngħidhom tbusux, terfawhomx, tmissux, aħslu jdejkom sew, anke ġenituri forsi li jpejpu, jbidlu forsi l-flok. Żgur ħabba l-wejjaħ. Anke meta ninkoraġixxi skin to skin, pereżempju jiena ngħidilhom jekk tpejpu, I mean it's your choice, però ġibu flok magħkom pereżempju. Ħalli intom mbagħad intaslu għaw tbidlu at least ma tkunx ġejt bir-riħa qawwija ta' sigaretti sewwa. Però issa bħalissa għaddej ukoll għaddejjem b'ħafna meetings u hekk u courses biex ninkoraġġixxu anke l-ġenituri jkunu ħafna involved mhux fil-kura, għax fil-kura dejjem ikunu involved, ġifieri anke meta jkollna trabi li huma kritiċi ħafna dejjem ħajkollna lill-ġenituri on board, right? Il-ġenituri jkunu parti mid-decision making ġifieri pereżempju hemm żewġ options xi jsiru. Dejjem. Il-ġenituri ħajġu informati bil-pros and cons ta' kull option u dejjem.
Poġġu l-konsulent magħhom ġeneralment xi tabib ieħor u waħda minna, ħanpoġġu magħhom mal-ġenituri ferja privata u ħajiddiskutu li hemm bżonn u mbagħad ħajħdu deċiżjonijiet at the end of the day il-ġenituri. Biss ġili jkollna bżonn nieħdu deċiżjonijiet qabel ma nkunu kkuntattjajna l-ġenituri, jekk baby qed jiddeteriora, jekk baby għandu bżonn blood transfusion, jekk baby għandu bżonn nagħmlu labra ġdida, jekk għandu bżonn xi line ġdid, whatever, jekk ħanibdew antibiotics, ħaneħdu l-azzjoni, nistennew. Mhux ħadd irriskja li. Eżatt, mhux se nistennew il-go ahead qisha tal-ġenituri mhux biex nkunu pastażi, imma ovvjament il-baby qiegħed hemm biex jingħata kura u dik li nagħmlu. Imma xi ħaġa li tista' tistenna ftit ftrabi li sfortunatament teħeġ li pereżempju jridu jiffirmaw DNR, pereżempju li ma jkunx forsi PR it-tarbija sewwa, ġifieri dawk deċiżjonijiet kbar hekk, jekk jerġa' isir reintubation, pereżempju li nintubaw it-tarbija, affarijiet meta jkunu kbar daqshekk, dawk nieħduhom deċiżjonijiet mal-ġenituri. Tajjeb. Ħanerġa' mmur fuq il-biċċa tal-breastfeeding. Meta jkollok tarbija twildet preterm, ngħidu 24 weeks, hemmhekk isir breastfeeding jew tingħata xi tip ta' formula speċifika għal preterm. Breastfeeding dirett ma nissuġġerux għax ovvjament. Għax il-baby jkun għadu żgħira. Mhux probabbli ħajkun intubat. Sewwa ġifieri jkollu t-tubu għaddej minn ħalqu biex jgħinu ħabba n-nies. Però il-ħalib ikun lest. Però il-ħalib anzi inħeġġu lill-om biex kemm jista' jkun tekspressja u ġġibilna. L-intestini dak il-żmien, dik l-età ikunu għadhom mhux daqshekk żviluppati li jifilħu il-ħalib tal-fliexkun biex niftehmu. Alright, ġifri jerġa' aħjar il-breast istra. Il-formula hija ħafna tqal u jista' jikkawża problemi bħal NSI ngħidula necrotizing enterocolitis li huwa problemi fl-intestini fejn l-intestini jinfjammaw. Ovvjament ġili jkollna bżonn nibdew l-om il-formula għax l-om għal xi raġuni ma tkunx tista' ġibilna l-ħalib u dawn iridu b'xi mod jixorbu hemm affarijiet oħra ta' ġifieri nagħmlu l-lines, hemm it-TPN u l-lipids. Dawn huma affarijiet iktar mediċi iktar tagħna sewwa. Imma l inkoraġġixxu ħafna li tibda tekspressja l-om u ġeneralment nibdewlhom ngħidulu bakkil dak għantuh fil-ħalq nagħtu vera ftit żgħira jisu anka bħala pain relief, sabu li jaħdem ħafna. U bat li bqija ntuħ bit-tubu għalġa l-sonku, għarajt? Sakemm u bat ta' 34 weeks jistaw jibdew jixorbu minn ħalqhom. Ta' 34 weeks jistaw jixorbu jew dirett mill-breast jew bottle. Alright, ġifier qabel dejjem ħajxorbu bil-tube. Alright. Issa, ngħidu tarbija waslet biex toħroġ mill-MPICU. Improvjat, sar l-improvement li kien hemm bżonn toħroġ. Il-ġenituri ikollhom iżjed visits meta ħajmorru d-dar jew xorta ħajkun hemm l-istess protokoll ta' meta tarbija ma tkunx daħlet l-MPICU. Iktar visits minnaħa tad-DLM? Mill-midwives, jisu bħala għajnuna ovvjament jekk daw marru d-dar wara li kellhom it-tarbija marru d-dar mingħajr it-tarbija. Ovvjament imbagħad ħajkun hemm dik iċ-change. Aħna nippreparaw minnaħa tagħna, ġifieri aħna minnaħa tal-MPICU. Għanna ħafna discharge checklists, dak ngħidulhom kemm jista' jkun speċjalment lejn l-aħħar jiġu anke jqattaw l-ofstanars hemmhekk biex naraw. Alright, jibdew iżidu l-ħin mat-tarbija. Alright. Lilhom kif jisqu, ngħinuhom norhom kif għandhom jaħslu t-tarbija, ngħinuhom mal-affarijiet oħra, ġifieri ħankunu hemmhekk magħhom. Ħanagħmlu discharge checklist jekk it-tarbija għandha bżonn xi tip ta' treatment ġeneralment meta jkunu twildu daqsxejn żgħar, nibagħtuhom id-dar fuq il-vitamini, għarajt pal l-abidek u s-sajtron, huma differenti ta' fil-verità xin jiġu discharge, ma dak jiġi prescribe mit-tabib, narom kif għandhom jiġbdu bis-siringa, kif ħajtu għal-tarbija, kif l-ħjar iżom tuwa biex kemm jista' jkun it-tarbija tieħodha. Jiġifieri dik imbagħad hemm dik iċ-checklist u ħanimxu magħha. Li qed nagħmlu wkoll għal babies li jkunu twildu prematuri, qed nagħmluhom il-car seat testing. Ġifri qed iġibu l-car seat magħhom l-isptar, qed impoġġu t-tarbija għal sija fil-car seat u qed niċċekkjaw l-ossiġnu fid-demm biex naraw li l-pożizzjoni ġol car seat qed nagħmluha tajba,
Jiġifieri dik hija xi ħaġa oħra dina l-Ingilterra jagħmluha ħafna. Lallu kemm interessanti din. Eżatt, l-Ingilterra dina ssir u bdejnija issa introduċejnija minnix ħafna, introduċejnija wkoll fil-unit Ġifieri t-tarbija jekk tkun pożizzjonata ħażin, ġol car seat tista' taffettwa l-ossiġnu. Għax inti jekk inti t-tarbija ħażhom ħafna hekk li fil-car seat. Għax huma ma jkollhomx is-saħħa ġolhom. Ma jkollhomx eżatt, ma tkunx qed jgħaddi l-ossiġnu sew. Allura, ovvjament, ikun qed mhux qed ikollu biżżejjed. U din hija kwalunkwe tarbija fil-verità. Fil-verità ma li jkunu taħt before 35 U weeks. żgur iktar u iktar għax ikollhom hawn iktar week. Allura qed nagħmlu dik ukoll. Lallu kemm interessanti di jistra. Nittestjawhom ukoll. U wkoll All right. designated area li jom ħajkollhom ifhem m'hemmx l Ikunu waħedhom mat-tarbija, imma fl-ambjent tal-isptar. Eżatt. Ħajkollhom sodda kull wieħed il-ġenituri, hemm bathroom u naqgħu kitchenette, fejn ngħidu lilhom tipprepara u l-missier ovvjament jippreparaw il-bottle żuma, ħajaħslu t-tarbija huma, ħajqumu mal-lejl magħha huma, ishom qed tgħix id-dar imma kif qed inti ġo ambjent tal-isptar fejn jekk inqalalek xi ħaġa jew għandek xi doubt tista' ġast kemm toħroġ qiegħda fl-istess unit u tajja tal-midwife. Immaġna jkollhom iżjed ansjetà. Jkollhom jibżgħu iktar li ħajġu ħaġa, eżatt. Għax ovvjament kif it-trauma tkun qiegħda hemm li t-tarbija kellha bżonn lajnuna, kellha problema, allura ovvjament issek ħammur id-dar ħarġa jiġi l-istess, se nagħmel. Infatti ħafna ġenituri anke jixtru pereżempju l-apnea mattress, tan-nifs u rajt li allarmja li mpoġġi taħt it-tarbija xejdu. Ħansaraħ iktar moħħi għax tant kemm ikunu draw dan għal forsi ġimagħtejn, whatever xhur li dejjem qabad ma' monitor dat-tarbija u dejjem iħarsu. Dejjem hemm xi ħadd jara t-tarbija li t-tarbija da sejf. Ossessjonati fuq il-monitors, infatti ngħidulhom il-monitors ħalluhom għalina. Intom araw it-tarbija bekk tajjeb ukoll u xi ħaġa oħra li kont ħaninsa nagħmluhom ukoll il-basic life support. Ġifieri trabi li jitwildu speċjalment primaturi. Nurruhom basic life support aħna wkoll, ġifieri xi 6-7 minna li nitqasmu u t-trabi, mhux it-trabi, li l-ġenituri jiġu nofrulhom li anke forsi jekk iridu jġibu xi nanniet u għandhom kors żgħir u intensiv fil-verità x'kollox we cover everything u nagħlmuhom kif għandhom jagħtu CPR f'każ li għal ħarsqat it-tarbija d-dar tiqaf tuħu nnifs. Dan huwa interessanti biex isir għal kwalunkwe ġenituri fil-verità. Jiena Abigail dejjem ngħidha u anke fuq il-page tiegħi dejjem nisħoq. Ħafna tal-first aid. Eżatt, li anzi għandha tibda mill-iskejjel. Nitalmu ħafna affarijiet imma basic life support ma nitalmuhx. M'għandniex idea. Di tista' tiġi żewġ titfal. Eżatt. Qed jilagħbu flimkien, ikollhom 8 snin. Li ġifieri tkun tista' tafdhom waħedhom. Eżatt. 10 snin. Jekk inqala xi ħaġa ma jkunux jafu. U vera għandek raġun, din hija xi ħaġa li l-iskejjel hemm ħafna suġġetti li okej nagħmluhom fil-verità we can do without, illa li huwa ta' nħoss li huma forsi jekk mhux fl-interess ta' tfal ħajżid mal-istress, ma xi ħaġa hekk li fil-verità tista' tkun life saving. Għax nista' jkollok teenagers qed jilagħbu logħba futbol. Diki, eżatt, barra, weġġa xi ħadd, whatever. U taf kemm taf Abigail, qatt ma taf biżżejjed. Jiena MPIC nurse inni 8 snin hemmhekk, midwife, iktar toħroġ MPIC nurse. Inni 8 snin hemm, meta tweġġa' lit-tifla inti ħatkun mommy mode. Tippenikja. Jiġifieri jiena nejnu f'resuscitation u full blown resuscitation, ġifieri ikollna trabi li anka b'dispjaċir u vera xi ħaġa kera anke jħalluna u nkunu assistejna u nkunu għadna hemmhekk magħhom u mal-ġenituri u tiġik saħħa tal-jun imma mbagħad xejn iweġġalek xi ħadd li taf jew li tħobb hija xi ħaġa differenti. Jaħseb warek ma tkun taf xejn. Jiġifieri jiena sija meta kisit li siqat tifla, sija meta weġġet li għedduma, dak il-ħin tippanikja xorta. Aħseb wara li kieku ma tkun taf xejn. Għax imbagħad xi tibda tikkalma tgħid warajt nagħmel hekk u hekk. Dil-ġimgħa anke rajt video fejn tifel ta' kif qed ngħidu ta' 10 snin salva lil 8-month-old uħtu minn drowning. Kienet tittelaq ġol banju, ġifri din faċli li jżolqulna jew whatever, all right.
din mhux bħala judgment u rajt jiena ma tistax tgħid għax il-ġenituri jkunu għajjenin, jiġifieri jiena mhux biex ngħaddi. Bla dubju, dejja sakemm marret iġib xugaman, ġi sekondi. Dija fżel itlek dak il-ħin inti tippanikja u dat tifel inaxlu jagħti CPR u salva lill-oħtu sewwa. Jiġifieri huma affarijiet vera u jekk mhux l-isptar min qed jesmana u min qed jarana. Illum il-ġurnata jagħtu ħafna courses tal-first aid. Kullum kien kważi, orajt, jiġifieri daw tal-ambulanzi, First Aid Malta, il-Malta Midwives Association, mhux biex nagħmel reklami, dawn jmorru fejn iridu jaraw imma hija xi ħaġa li jekk ma tagħmlu xejn u mmorru l-parent craft u mmorru hekk u li huma affarijiet tajbin, imma jekk ma tagħmlu xejn din nemmen li kull min ħajkun mat-tarbija tiegħek for your own sake, jiġri anke għan-nietsijiet, nemmen li għandhom ikollhom imqar basic u anke d-dar imqar ikollna naqa' swabs, naqa' faxxa, naqa' spray, saline, eżatt. Affarijiet vera żgħar imma li sfortunatament jiġru. Fil-verità nħoss li anka mill-aspetti bħala spiżjara li anka li jitalmu ftit fuq l-użu tal-mediċina bħal ngħidu aħna pereżempju il-paracetamol, il-kalpol. L xi kultant meta tiġi bżonna, ikollok tiġi bżonna bil-lejl u tippenikja kif ħantija, kif ħanamel. Li jkun hemm naqra courses jew il-ġenituri isaqsu anke minn qabel ma jkollhom bżonn, mhux meta jkollhom bżonn. Isma' jekk ikollha id-din it-tarbija kemm irid nagħti, kif irid nagħmel, għax meta tiġi bżonn imbagħad tippenikja. Tippenikja, le, u kulħadd jippenikja. Anke jiena nippenikja. Jiena nippenikja wkoll u nippenikja ħafna, ġifieri mbagħad sakemm insib iż-żen tiegħi u niġifieri. Eżatt. Biex ngħin jiena t-tifla mhux perikoluża miskejna u eġġat ħafna f'dawn l-4 snin. Ġifieri kif qed ngħidu anke l-aħħar li l-qasmet li għadduma sakemm issib naqa' postok u tara kif tiblenkja. Qaseb u wara, ġifieri dawn qed insemmu mhux ċoċata ta' miskejna xorta ddiet mill-punti, imma jekk Alla ħares qatt jien naf għandek bżonn ta' CPR, jaf tkun a life or death situation fil-veru sens tal-kelma, ġifieri anke choking, ħanaqbes forsi jaf affarijiet oħra. Ma jimpurtax. Imma anke choking waqt li qed jikbru tfal, ħanibdew il-weaning u mbagħad imorru d-dar. Mhux qed naqbes affarijiet oħra tax fil-verità anke daw li jkunu preterms u hekk jibdew jibżgħu meta ħajibdewlhom l-ikel. Eżatt. Kif għandhom they go about it. Ġifieri jekk ikollok kors żgħir anke fuq choking, mhux gagging, right, għax ħafna nies jaħsbu li meta tixraq hija l-istess ħaġa. Choking ma tismax il-baby jisol, ma tisma' xejn, there's no sign, il-baby idur blu mal-ewwel għax ovvjament m'hemmx ossiġnu, and you have to act immediately. Dawn seconds, few minutes ikun hemm sewwa. U dijek ma tkunx taf, mhux każ li ħaċċempel. Le, għax misejl ħajja sal-ħadd. L-ambulanza li kif qed ngħidu dejjem għandek dik il-good 15 minutes sakemm iċċempel u tiġi, jiġifieri u again jekk ħanċemplu l-ambulanza nagħtu clear instructions. Jiġifieri ġieli aħna anke mhux aħna minn naħa ta' nessaġġ imma minn naħa tal-pediatrics joħorġu ovvjament għal CPR fuq postijiet jagħtu clear instructions fejn. Okay. All right, ġifieri location, jekk għandek xi convenience shop, jekk għandek xi ħanut partikolari, għatu dejjem landmarks ħalli tagħti l-għajnuna kemm jista' jkun malajr. L-ambulanza tasal fil-post pjanta tasal u l-għajnuna tingħata aktar malajr, ma intilif xħin fil-verità x'kull minuta tgħod f'ċirkustanzi bħal dawn. Ma nafx hekk hemm xi ħaġa li xtaqt iżżid fuq l-MPI, so jiena nħoss li qatna ħafna mill-iktar affarijiet maġġuri ħanejtek. Jiena l-unika ħaġa li jiddispjaċini ovvjament min ikollu jgħaddi minnha, min iħoss li nemmen li għandu bżonn ikun hawn iktar awareness u nies li jkunu iktar aware x'jiġri ġol-MPIC, all right. Daw semmejna vera ftit u ħafna iktar kundizzjonijiet. Naf ħafna ġenituri li għaddew u għaddejjem minn ċertu kundizzjonijiet fit-tfal tagħhom u anke għandhom pages fuq Facebook u Instagram. Then again dan mhux reklam, just jekk tiffollowjawhom anke intom ikollkom idea ta' mhux biex naraw l-ikraħ tagħhom, ma in-nies hemm barra kif qed inti kif bdejt l-ewwel sewwa tarbija mistennew sabiħ
tagħha u hija sabiħ xi ħadd, alright, hija naħseb li sbaħ ħaġa li ġenitur ikun qed jistenna, alright. Però sfortunatament hawn ħafna affarijiet ma nistgħux insemmuhom kollha llum, ma nistgħux impossibbli. U mhux lantana li nsemmu kollox. Dawk huma xi affarijiet privati wkoll. Nemmen li jkun hemm il-weġġa u nemmen li din tibqa' trauma naħseb għal dejjem għax nitkellem anke ma' ġieli nies li jkunu għaddew minnha snin u t-trauma hemmhekk tibqa', speċjalment meta it-tarbija tittieħed mal-ewwel pereżempju minn mal-omm li tkun għadha ma ratix, wara ċesarja forsi. U żgur għax ċesarja jekk tkun emerġenza jkunu raqduha qas biss tkun raqdu. Pereżempju laqas tkun ġifieri tqum di minn li ħasseb it-tarbija jekk f'każ li ma tkunx taf li hemm xi ħaġa ħażina u tkun ittieħdet mal-ewwel, ġifieri u mbagħad għandha xi ġurnata jew jumej oħra sakemm tkun b'saħħitha biex tiġi ħdejja t-tarbija u nkunu ftit sensittivi lejn dawn in-nies. Lejn x'jiġri anke meta nisimgħu fuq social media jew ikun ġara xi accident jew whatever, dak naħseb l-ikbar weġġa li bħala omm illum forsi nista' nifhemna iktar li tgħid u mela ħadet pereżempju waqt titqala biex ġrala hekk jew x'għamlet biex ġrala hekk. Xi kultant tkun l-iktar persuna li mxiet kollox bil-eżatt. Eżatt. Bdejt astemmen kważi ġili ma kif jista' jkun dik il-persuna li għadet attenta għal kollox, mbagħad forsi jkun hawn min jgħidu iwa. Ġifieri you can never say, you can never judge, I mean. Dik biss naħseb li nkunu aktar sensittivi. Anke aħna bħala xi kultant bħala professjonisti tant kemm tkun għaddejja gas down biex tagħti l-kura li hemm bżonn it-tarbija li xi kultant forsi wilek li nagħtu daqsxejn support lill-ġenituri jew narawhom ħanużak li forsi naqgħod il-fitti li jridu forsi jindaħlu f'kollox il-ġenituri jew hekk, però fil-verità ikunu qed jagħmlu xogħolhom ta' ġenitur, dawn qed imorru d-dar bidejhom vojta, so plus iridu jwiġbu l-messaġġi. Għax ovvjament il-familjari ħajkunu fuq ix-xwiek ukoll in-nanniet it-tzijiet. ħajbatu għallum il-baby, dejjem weġġa ta' kuljum. So naħseb li nkunu aktar sensittivi għax fuq MPICU tant kemm vast li ma tistax tiftaħ iktar naħseb semmejna. Jiena l-intenzjoni kienet li nsemmu il-proċess, inqajmu ftit kuxjenza, x'jiġri u ma jiġrix għax forsi riċentament kellha biba tiegħi għaddiet minnha ħassita għasta fejnija, għax ovvjament ma kienx taf probabilment se jiġri. Ħadd ma jkun irid jaħseb fuqhom dawn l-affarijiet. Kulħadd ovvjament ikun jixtieq li jmur kollox sew u jgawdi dik is-sija sabiħa mat-tarbija x'inti twieled dik li tiġi fuqek, il-golden hour li tgħidula intom. Kulħadd ikun jixtieq jesperjenzaħħa dik, jalla kulħadd jesperjenzaħħa, imma hija tajjeb illi nuru l-proċess, nsemmu l-proċess ta' x'jiġri meta l-affarijiet ma jkunux hekk. Ħalli at least, alright, m'hemmx għalfejn tistudja u tibqa' taħseb fuq, amma at least at the back of your mind tkun taf mela jekk jiġri hekk bħal labor fil-verità kulħadd ikun jixtieq jeħles normali. Kulħadd ikun jixtieq jeħles forsi naturali mingħajr kemm jista' jkun mingħajr pain relief, jara tarbija titwielet. Imma jkun hemm każijiet fejn jkun hemm bżonn emerġenzi ċesarja l-aħħar minuta forsi x'kien il-baby tkun kważi wasel biex titwielet. Ħadd ma jkun jixtieq jesperjenza dik. Imma tajjeb ukoll nkunu nafu li dik tista' tiġri u x'jiġri f'dak il-każ biex aħna nkunu preparati. Jiena il-sħab li jkunu ħajweldu dejjem hekk ngħidilhom, don't just stick to one plan. Għamel ħafna pjanijiet, mela jekk inkun hekk ħanagħmel hekk, jekk inkun hekk ħanagħmel hekk. Għax you never know. Biex tevita d-diżappunt, biex tevita trauma, għax hija faċli ngħid nixtieq pereżempju bert naturali u jkun kollox sew. Mbagħad pereżempju jkollok bżonn ċesarja jew ma tibdix tinfetaħ u tħossok diżappuntata. Bes kif jista' jkun jien pereżempju għamil tant exercise u qatt attenta li mbagħad forsi tħossok li you failed yourself u m'għandux ikun għax fil-verità. Huma affarijiet li jiġru, nifhem il dawk il-ġenituri li jħossuhom id-diżappuntati jew b'xi weġġa jew b'xi trauma.
Però l-iktar li kif tgħid inti l-iktar li nintaqa' ma' ġenituri iktar milli huma essaġġ bekket noqogħdu attenti x'ngħidu. X'ngħidu, Ġifieri bħala eżatt. professjonisti, bħala nisem barra, bħala ħbieb, tzijiet, nanniet, whoever, għax naħseb iktar dik jibqgħu iġorru Dik, l-ġenituri. mela. Xi kelma li nkunu għedna, li forsi nippruvaw dak kulħadd jipprova jweħħel f'xi ħaġa. Diki. Ġeneralment nippruvaw naraw l-om se nitfgħu fuqha, diġà jkunu għaddejjin minn dak il-burden u l-ordi kollu. Daw Xi kultant support kelma nieqsa. nismawhom. Qed ngħid għalija stess ukoll tax Le, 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 eżatt. bix-xogħol u hekk tant kemm tkun overwhelmed. Ekku. Nibgħad tgħid il-lallu saħħa tiġi staqsini jew il-lallu ġejjin il-parents jew illum ġejjin ir-relatives issa ħanoqgħod nerġgħu domandi u mistoqsijiet. Ikollhom raġun, aħna għandna raġun min-naħa tagħna wkoll Ekku. għax kulħadd ikun għajjin, però xi kultant ġust kemm nisma'w Nisimgħu kelma nies, għax anke se biex u inti xrittu jimmetlek xtieqaf taħdem qabel, Eżatt. bla ma trid qed titfa' l-blame ta' dak li ġara fuq l-om. Eżatt. Mentri fil-verità jafqas ikun il-każ, għax dan whatever has to happen. Le, xorta Jiena ħadd nemmen illi dak li ħajkollu jiġri se jiġri, ġifieri inqas ma nitfgħu blame fuq l-om ħalli l-om tkun psikoloġikament tajba Eżatt. iżjed aħjar għax ovvjament iżjed ħadd tkun hemm għall-tarbija tagħha. Kajli ningrazzjak ħafna. Thank you, Andy. Mijak dejjem niddiskutu naqa' suġġett sensittiv, imma nammerak li dejjem tilqa' dak is-suġġeriment tas-suġġett li ngħidlek with open arms u tkun lesta li titkellem fuqu biex nedukaw in-nies. Grazzi ħafna tal-li ġejt ilqajt l-istedina tiegħi. Thank you lilek, Abigail.